Yo, this is one man taking on the world. Det var väl där bland annat Ao för Dassofan. Det där momentet jag tänkte till Haiti. Och det är ju det att jag spelar ett fall det andra att kon Masum och Masjahat. Jag spelar lite av August. Tarau i show att han ser det allt. Tarau kan med possibly bli adaklet av Damaliach. L-axar mill-axar jisir. Dakor iġ. Mux ġaqet xostok superstar ġambi kamra fi ġu għarajk il-fejt muru. Yo, yo. Kuri x***a ma fejt, yo. Ma, omi samet nġuħan. Ħafna nis jisibuni bħala Pen. Yo, Drew, this is Pen. Yo, Pandemonium. Jina l-rapper l-MC, għuħet me rappers, nikteb ħafna kontinuament, il-ħin kollu moħħi, il-ħin kollu għaddej berimi. U prova nati, kem xej dej, improvajt nati direzzjoni. Bżon, sajt kull ħagġa li n-involvi ruħu fija, dejjem nispiċċa nara kif ħammexxi għajjen prima tiegħek. John antipatku. Għandi rispett kbir għal John. Għalija personali jispirani ħafna. Hit me up as soon as possible, let's talk some business. Għana ta' nara ċertu dedukazzjoni u entuzjazmu. Għadik xi ħaġa li għagħek ku iżar minn nifleta, per eżempju, ħares il-fuq li jħed tifhem. Meta kien teenager, John jifforma l-band IQ. Dil-ewwel radio. U joħroġ l-ewwel hip hop single f'Malta fuq ir-radio. Kellu biss 14 sena. L-iktar naħseb viċin tiegħu probably ġejjin mill-istess background. Huwa Dizzy, ovvjament, għax naħsbu ħafna fuq l-istess wavelength, qed tifhem. Tnej ma tantx naqtaw qalbna u tnej ma tantx ndejqu ngħidu kelma meta hemm bżonn. Qegħdin fuq l-istess tip ta' attitudni, l-istess viżjoni. Jena, il-nickname tiegħi, Dizzy Big Ben Legacy. Dejjem fil-ħin, jena. So that's why, is this like an excuse, cause you're late? Kont għatin għaxxar xari, u il-magna weħlet, u... Alright, man. You're leaving now, okay. Try and be here, man, you're like 2 minutes late already. It's time for me to get up and get on. That's no danger. Ma spiċċax għaxxar xar. U ma stajċ inkomplu, allura għaxxar t-sawwek, bis u ma stajċ. Ma nafx, najt li, najt jivu għal kollox. Tista t-ġi għaw, tista t-għamalek, tista t-għamalek. Ejja, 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 zejt, zejt, ejja. Ejja. Għandi t-istat il-taqam jgħaj fl-erba, ejja, ejja, mbat jieġa jieġa għad tiħor. Fl-erba un-nofsa n-najek, t-istat iġi? Ejja, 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 stordut, dizzy. Sorry. Waqfet l-karossa. Għax għandi l-gejġ ma jgħadimx. Allura ma nkunx naf u flus ma tantx għandi għax. Zaxħar taċċar. An earthquake.
Dave. So Omar biex jibiddel il-tajr tal-karotza tijaw għax edaħal far palissa bil-panċer. Mid-dar nasa juhu ċafetta tal-karotza tijaw jiet għal-far u jgħot taslima. U nasa jġib Jack. Jien nemmen li fil-fħajtek għandek issib bilanċ bejn il-fiżiku, il-mentali u l-spirtu bħalissa. Għalkemm jimpenjani biex nżommu, qed jinexxiel mhux ħaġa. Għad il-ġimgħa imma ħa nibdew il-ġib. Qed ninvolvi l-Dave ħafna fi training u qed jieħdu bis-serjetà. Il-ġimgħa għandna l-ġim. Dancing lessons mhux